Kulħadd jaf x'inhi. Tajjeb, triangle hija forma, hija shape illi għandha ħapenġielkom, għandha hekk, għandha tliet sides. Fejn jidħol il-fett l-ostana għandna bżonn triangle. Di triangle hija magħmula minn tliet ponot. Il-cardio, il-weight training u nutrition. Ħafna nies sfortunatament għandhom l-impressjoni illi jekk jagħmlu xi waħda minn dawn it-tliet prinċipji ħajkun biżżejjed. Però fil-verità, studji sabu bl-iktar mod ċar illi għandna bżonn it-tlieta li huma jekk aħna mhux biss iridu r-riżultati għal ftit ġimgħat, però jekk daw ir-riżultati rridu nżommuhom għat-tul ta' żmien u nibdu fuqhom. Mela, number one, il-famuż cardio. X'inhu cardio? Kulħadd jaf biżżejjed jekk pereżempju morru mixja, morru jogging, noqogħdu ftit fuq it-treadmill, qed inħadmu il-qalb l-iktar. Tajjeb, cardio fil-fatt tfisser heart, tajjeb biex just inspjegaw daqsxejn b'mod faċli. Fejdiment li aħna ħaddimna l-qalb ħraqna l-kaloriji. Però kif tistgħu timmaġinaw, jekk jiena ħraqt il-kaloriji, però mhux qed noqgħod attent x'niekol, awtomatikament ċertu progress li tat nixtieq mhux ħajsir jew mhux ħajsir għat-tul ta' żmien. Allura jekk sempliċement nikol li jiftilli u sempliċement nimxi biss, ir-riżultati mhux ħajkunu kif nixtieqhom. Mela number one, il-cardio waħdu mhux biżżejjed. Il-famuż nutrition. Meta jiena se niekol nagħmel tajjeb illi naqta ċertu junk, tajjeb jew innaqqas minn ċertu junk għax anke li tnaqqas diġà ħadd tagħmel differenza, aħseb wara jekk taqta tul ta' żmien. Però sfortunatament żball komuni ta' ħafna nies huwa illi jagħmlu biss dieta ħansejħula hekk għaliex. Għax meta inti qed tonqos permezz tad-dieta tiegħek, speċjalment jekk din id-dieta ma jkunx fiha biżżejjed proteini, inti ħadd tkun anke qed tiekol qed taħraq mill-muscle tone tiegħek. Tajjeb, mill-muscles illi inti għandek. Jista' jkun li forsi kont tagħmel xi training qabel u rabbejt dawk il-muscles, jista' jkun li qatt m'għamil training, imma xorta dawk il-muscles illi inti għandek di natura ħansejħula hekk ħadd tkun qed titlef minnhom. X'ti l-konsegwenza? Il-konsegwenza hija li iktar ma ddum titlef minn dawn il-muscles, iktar inti qed tagħmel ħsar lill-metabolismu tiegħek, il-metabolismu tiegħek inqas ħajuża kaloriji matul il-ġurnata. Allura kif tistgħu timmaġinaw jekk il-metabolismu jibqa' jimxi ftit iktar bil-mod ħajasal punt fejn inti mhux stalli ma tkomplix titlef pis stalli terġa' tibda tella. Għax dan il-metabolismu kif jgħidu bil-Malti iġġamja. Mela żball komunu ieħor huwa li nagħmlu dieta biss u dan l-iżball huwa komunissimu sfortunatament. It-tielet prinċipju huwa il-weight training. L-iktar forsi parti li n-nies jibżaw jew l-iktar parti li forsi n-nisa jaħsbu illi huwa żejjed jew li m'għandhomx bżonnu għax il-weights jew għax it-training huwa għall-irġiel. Però fil-verità, tajjeb, mara għandha madwar 10% biss tal-potenzjal ta' raġel komuni, ta' raġel normali fej jiġi biex jittella l-muscles. Ġifieri jekk raġel jista' jtella 100% biex niftehmu, mara tista' tella madwar 10% dak l-istess ammont ta' muscle. Dak ġida biex naraw illi b'mod naturali diment illi dik il-mara ma tkunx trid li forsi tikkompeti f'xi kompetizzjoni, allura forsi anke tagħmel użu minn xi sustanzi, tajjeb, huwa impossibbli illi jekk il-persuna tibqa' naturali illi ttella l-istess muscles bħall-irġiel. Ġifieri dawk minnkom qed jaraw dan il-video m'għandhomx intenzjoni imissu ma' sustanzi projbiti serħu raskom qatt minnhom ħadd iġu immuskulati bħal raġel. Però kif ħajjejnu il-weight training fejn jitlu n-nisa? Mela, nafu biżżejjed biex niġu toned biex inġibu dik il-look illi tant toġob il-ħafna nies fej tgħid isma' jiena x-shape jgħid żaqqi, naqqast mill-hips, ix-shape jgħid idejja, ħalli nisma' ħafna minn dawn l-affarijiet jaħan il-best sizes iżgħar, ħalli jkun pomta bl-sleeveless, bl-strapless, eċetera, eċetera. Tajjeb, hemmhekk importanti li nkunu toned. Għaliex? Għax jekk ma nkunux toned, vera forsi nkunu nżilna mid-dress sizes, però hemm ċans kbir illi nkunu skomdi nikxfu dak li akkwistajna. Allura nisma' nisajdu li vera nżilta, ma mara li tgħidlix, pereżempju nilbes xi libsa mingħajr kmiem, jew tgħidlix pereżempju nilbes il-bikini għax għandi kollox imdender, kollox impaħpaħ. U tpaħpih jiġi b'konsegwenza ta' kif qed nitkellmu ta' nuqqas ta' weight training. Mela r-realtà hija pjuttost sempliċi, tajjeb biex nifhmuha, forsi jitqal biex napplikawha. Illi għandna bżonn it-tliet kunċetti li huma il-cardio, il-nutrition u anka il-weight training. Huwa dawn li jgħidulu fire triangle, dawn it-tliet prinċipji illi ħajwasluna mhux biss għar-riżultati fi żmien qasir, imma biex dawk ir-riżultati nżommuhom għat-tul ta' żmien. U kif inħobb ngħid ħafna drabi l-aqwa riżultati jinġibuhom f'ambjent ta' grupp.
Tajjeb, meta inti għandek coach fuqek jew coaches fuqek illi qed isegwuk, qed jgħinuk terġa' tqum minn malart meta inti waqajt. Għandek anka il-membri sħabek l-oħrajn li qed jiġu miegħek li daqqa kellhom burda tajba u għenu lilek, daqqa għamiltu bil-kontra x'huma kienu forsi xi ftit dawn u għentom inti. Dik hija sens ta' komunità. Kif jgħidu fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Mela meta kwalunkwe proċess minn ħajjitkom ħatibdewh, dejjem nissuġġerikom li tibdewh faqda tajjeb f'sens ta' tim u dejjem taraw illi hemm xi professjonisti jew professjonisti illi qed jigwidawkom. Allu ħaniqafaw, nawguralkom weekend mill-laqwa nistennew heatwave kif tafu. Jiġifieri kemm jista' jkun ibqgħu hydrated. Toqgħodux tistenna li qabadkom la ċaqbdu ixorbu. Alright, daka parri ħorzaj li xtaqt intikom. Niltaqgħu m'għandhomux mela.